Aħ bajjen hija show li qed issir fi spazju kreattiv bejn it-tlieta u l-ħamsa ta' Novembru. Din show hija monologu, jiġifieri b'attriċi waħda. Din l-attriċi hija Sara Camilleri u tgħidilna aktar fuq il-karattru tagħha f'din ir-reċita. Il-karattru tiegħi jirrappreżenta n-nisa fis-soċjetà u ċerti nisa li ġew bullit pereżempju jew Majra. Għax mhux ma ġewx miftema sew pereżempju jew fuq affarijiet li ma kellhomx għalfejn jiġu Majra. Mbagħad il-karattru kif iddilja bis-sitwazzjoni. Ġifieri ovvjament bħal kulħadd ikun hemm momenti kbar ta' dubji, ikun hemm momenti fejn taqta' qalbek u tħoss li m'hemmx soluzzjoni u forsi jkun hemm xi soluzzjonijiet li tippruvhom u mbagħad jew jaħdmu jew le. Xi kultant sfortunatament ċerti nies, nisa u l-ġiel, ikunu għaddejjin minn diffikultajiet u ma jagħmlu xejn fuqha jew minħabba biża, jew biex ma jiġux judged pereżempju, jew biex ma jikxfux minn xi għaddejjin. Daw affarijiet li sfortunatament iżommuhom magħluqin u flok iżolvu l-problema jew jiġġilduha. Allura l-karattru tiegħi almenu iġġilda. U għal xi int l-aktar reċitata? Issa biex nagħmilha fl-aħħar quddiem in-nies u għax jgħajt namela wahdi, ma Mario, bis. Il-feeling ta' teatru bil-nismijak. Looking forward għal jassa.